مواد. Semmilkom nilqakom għal program ieħor xemm ġdid. Grazzi tal-feedback li tajtuna wara l-ewwel program tal-ġimgħa li għaddiet, dan huwa t-tieni program. Grazzi wkoll għal Lef Living, għad-direzzjoni tal-dan l-istazzjon, għad-direttur tagħna, l-camera persons li konna wkoll f'dan il-programm. U ovvjament anke għal dawk li għajnuni biex intella dan il-programm. U allura jiena bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista nkun nista' f'din in-nofsija nitkellem magħkom dwar il-ħidma li tkun għaddejja, dwar dak kollu li nkunu qegħdin inwettqu. U propju wara l-ewwel programm kellna wkoll numru ta' press conference, kellna numru ta' suġġetti jien ukoll xtaqt li naqsam magħkom. Fosthom l-ewwel press conference li għamilna fil-bidu tal-Parlament il-ġdid issa li fetaħ fil-bidu ta' Ottubru u propju tlaqna mozzjoni minnaħa tagħna bħala oppożizzjoni biex dak li hu tajjeb ngħidulu tajjeb, però dak li hu ħażin ngħidulu ħażin. Waħda mill-affarijiet li bħala Partit Nazzjonalista u naħseb anke bħala Poplu Malti Għawċi ma rridux hija li konna aktar kliem li mhux xiera fil-konfront ta' xulxin. Aktar kliem li jużal ġib il-firda bejnietna, aktar kliem li ma jagħmilx ġieħ nista' ngħidu wkoll, għal minn anke għandu wkoll ġieħ ir-Repubblika fuq spallejh. U allura tlaqna bħala oppożizzjoni flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista biex nkunu ċari f'dak li rridu nwettqu fix-xhur li ġejjin. Li dak li hu tajjeb nibqgħu ngħidulu tajjeb u naraw kif ħantejbuh, imma dak li hu ħażin aħna ser niġġildulu u aħna ser nifqulu wkoll. U propju f'kliem li aħna ma qbilniex miegħu kien ta' persuna li llum huwa wkoll u nata wkoll ġieħ ir-Repubblika u wkoll kien ex-Segretarju Ġenerali ta' waħda mill-akbar unions f'pajjiżna tal-General Workers Union qed nirriferi għal Tony Zarb li ma sab l-ebda appoġġ nistgħu ngħidu minn imkien tal-kliem li hu għamlu. Allora minna mozzjoni aħna biex il-President ta' Malta tneħħi ġieħ Repubblika lil Tony Zarb. Ħa naraw ftit dan is-servizz imbagħad lura flimkien miegħi David Aġus f'dan l-istudio. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia ippreżenta mozzjoni lil speaker tal-Kamra fejn qed jitlob ir-revoka ta' ġieħ Repubblika li kien ingħata lil Tony Zarb. Dan fid-dawl tal-kummenti li għamel l-istess Tony Zarb nhar l-20 ta' Settembru li għadda, fejn qal komplu għamlu l-Buzullotti, komplu poġġu l-fjuri kemm tridu, tistgħu tadurawha, imma l-importanti għal Malta tagħna hi li qatt ma terġa' tiġi lura. Tajba ħbieb. Dan il-kliem qalu dwar il-ġurnalista Defni Karwana Garzja ftit ġimgħat qabel eluq l-ewwel sena mill-qtil tagħha. Adrian D'Elia qal li fil-kuntest tad-diversi appelli li għamlu numru ta' persuni fix-xhur li għaddew, inkluż mill-Prim Ministru, l-Speaker u l-President, l-Oppożizzjoni ħasset irtieġa li tippreżenta din il-mozzjoni sabiex jintwera bl-azzjonijiet u mhux biss bil-kliem ir-rieda tal-parlamentari sabiex jieqaf id-diskors ta' mibeda li jintuża biss biex jifredu jkisser. Adrian D'Elia qal li l-poplu tagħna ma jistax jibqa' jaħseb li dan it-tip ta' kliem jista' jiġi meqjus bħala aċċettabbli. Ċerta nies li llum forsi anke bis-social media jħossu li għandhom il-libertà fil-kwitta darhom u waħedhom jew jistaħbew wara
xi computer jgħidu li jridu jweġġgħu lili min iridu, partikolarment l-istoċjetà nifisha, da ma jistax ikun li jkun hemm persuna mbagħad illi qed tiġi rikonoxxuta mill-istat Malti allura l-aħjar il-fjur li għandha Malta x'tippremjhom li kun tollerat li da jibqa' jiġi rikonoxxut bħala persuna li għandna nħarsu lejh bħala eżempju tas-soċjetà għaż-żgħażagħ tagħna. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li jittama li l-membri tal-Gvern jemmnu li kulħadd, inkluż il-ġurnalisti, għandu jkun protett u mhux eliminat u li dawn il-membri ħobbu lil-pajjiżna u jridu jagħmlu l-ġid u mhux jiżraw il-mibeda. Idrin Deli jagħmel appell biex fil-Kamra ikun hemm maqda fil-ġlieda kontra dak li joħloq il-firda. Jiena l-istedina tiegħi meta mbagħad niġu biex niddiskutu di fil-Parlament hi appell onest, appell ġenwin, sejħa biex il-Kamra tingħaqad flimkien. Il-mozzjoni li ffirmata wkoll mid-deputat Jason Azzopardi tajt li l-klim intqal minn Tony Zarb mhux biss inissel il-firda iżda jammonta għal apoloġija għal Dalit Faħxi u li jagħti xifhem illi li kieku kien għall-eks segretarju ġenerali tal-General Workers Union ma kienx inżamm milli jitwettaq dan id-delitt. Il-mozzjoni tkompli tajt li klim Tony Zarb jiġġustifika l-atti tal-persuni li wettqu dan id-delitt u li hu mhux talli mhux lest ma jattakkax membri tal-medja iżda talli qed jaħdem biex jiffjorixxu u jitkattru l-attakki fuq il-ġurnalisti. Punt ieħor tal-mozzjoni huwa li Tony Zarb irid joqtol il-valuri mħarsa mill-Kostituzzjoni Maltija, speċjalment id-dritt tal-ħajja u li mhux għajn għajr apologista għall-omiċidju Faħxi li ħasad lill-pajjiżna. Skont il-mozzjoni, il-Kamra qatt ma tista' tkun kompliċi f'diskors minn min ġie onorat bl-ogħla ġieħ ta' pajjiżna u li jnissel il-firda jew il-ħsieb li ġurnalist u minu huwa għadu tal-poplu. Din il-mozzjoni ġiet approvata b'mod unanimu mill-grupp parlamentari kollu tal-Partit Nazzjonalista. U mhux hekk biss, mhux dak il-kliem biss li jġib il-mibeda u l-firda. Immanka kenna wkoll il-qtil ta' ġurnalista u propju fl-aħħar sigħat kenna sitwazzjoni fejn ittielet ġurnalista f'inqas minn sena inqatlet fl-Ewropa. Din darba fil-Bulgarija u qudiem ukoll għandi it-tweet li għamel il-kap tal-partit Dr. Adrian Delija, three journalists were brutally assassinated in the past 12 months. Freedom of speech is under serious threat in today's Europe by those who want to silence the truth more than ever before. Justice must prevail. U naħseb allura iktar u iktar kull wieħed u waħda minna rridu noqogħdu attenti u naraw li f'sitwazzjonijiet fejn nistgħu noqogħdu lura minn dak li ngħidu li jweġġel in-nies li jġib il-firda li jġib il-mibeda allura noqogħdu ħafna aktar attenti. U dak hu l-messaġġ li jrid iwassal il-Partit Nazzjonalista. Messaġġ ieħor xi ħaġa ġdida li kellna matul din il-ġimgħa kienet propju anka il-mod kif rridu issa anke noħorġu l-iskart u l-multi li ħajkun hemm dwar l-iskart. Il-Gvern iġġed jieda li joħroġ legal notice biex inti fil-lokalità tiegħek tittoħroġ l-iskart f'ċertu ħin partikolari. Issa ovvjament aħna nafu li din se tikkawża diffikultajiet speċjalment lill-anzjani tagħna, speċjalment dawk il-familji li jaħdmu it-tnejn li huma għaliex hekk inti toħroġ l-iskart fil-ħin qabel mu suppost ħateħel multi u multi li huma kbar. Issa d-diffikultà hija li jekk inti toħorġu inti u tagħmel hekk allura tort tiegħek. Però jekk xi ħadd jitfa' l-iskart tiegħek quddiem il-bib tiegħek, ser jiġri kif inti ser tkun tista' tiddefendi lilek innifsek. U allura wkoll jekk naraw il-legal notice u naraw li hemm dawn nuqqasijiet kbar, forsi fosthom anke lokalitajiet mhumiex imsemmija fil-legal notice. X'ser jiġri? Kif ser jinġabba l-iskart dawk il-lokalitajiet. U allura bħala Partit Nazzjonalista għadna li din il-legal notice hija tajjeb li tajjeb li jkollna aktar organizzazzjoni fl-iskart tagħna l-mod kif niġbru l-iskart tagħna. Però dan irid nagħmluh b'rispett lejn il-Kunsill Lokali għaliex ma kienx hemm konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali. B'rispett ukoll anki għall-ħaddiema Maltin u Għawċin u għall-poplu Malti u Għawċin. Ejja nsegwu ftit dan is-servizz u mbagħad lura flimkien fl-istudios ta' F-Living. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet mozzjoni biex jiġi revokat l-avviż legali imressaq mill-Gvern fuq regolamenti dwar l-abbandun, ir-rimi u t-tneħħija ta' skart fit-toroq u f'postijiet jew żoni pubbliċi. Dan wara li dan l-avviż legali sar mingħajr konsultazzjoni u b'nuqqas ta' pjanar u ħsieb. Il-mozzjoni iffirmata mill-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-ambjent Jason Azzopardi u mill-wieb u kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali Robert Kutajjer ġiet ippreżentata lill-Speaker Anġlu Farrugia fil-preżenza tal-Viċi
kap tal-Partit Nazzjonalista għall-affarijiet parlamentari David Agius. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament, David Agius qal li din il-mozzjoni kellha tiġi mresqa minħabba li għandna gvern bla pjan f'dan is-settur. L-iskop wara dawn ir-regolamenti huwa tajjeb u ta' importanza vitali għall-istrateġija nazzjonali ta' ġbir u separazzjoni tal-iskart. Iżda b'turija ta' inkompetenza u traskuraġni kbira minnaħa tal-Ministru għall-Ambjent tħalla barra l-ħinijiet tal-ġbir tal-Borża l-Bajda tal-maġġoranza tal-Kunsilli Lokali. Il-grupp parlamentari nazzjonista dejjem qed jaħdem li dak li hu tajjeb ngħidu lu tajjeb u dak li hu ħażin ngħidu lu ħażin. Dawn ir-regolamenti il-ħsieb tagħhom huwa tajjeb, imma l-mod kif inħadmu f'din il-legal notice huwa ħażin. Allura hemm bżonn bħala oppożizzjoni li kena nagħmlu din il-mozzjoni biex inġallu l-gvern jibdel din il-legal notice, jibdela għax importanti li fiha nagħmlu biċċa xogħol sew għall-ambjent ta' pajjiżna u b'rispett lejn il-Kunsilli Lokali. Min-naħa tiegħu, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-ambjent Jason Zoppardi sostna li l-iskop ta' din il-liġi huwa wieħed tajjeb fejn se jkun hemm organizzazzjoni tajba għall-ġbir u għar-rimi. Iżda tħallew barra nofs il-Kunsilli Lokali minħabba nuqqas kbir ta' konsultazzjoni. Ir-residenti jistgħu joħorġu l-iskart wara l-bib sa mhux anqas minn 4 sigħat qabel dan jinġabar. Però f'ċerti lokalitajiet l-iskart jinġabar jew tard fil-għodi jew tard fil-għaxija u għalhekk dan ikun ta' inkonvenjent għar-residenti għax mhux dejjem ikun possibbli li joħorġu l-iskart f'dawk il-ħinijiet. Minħabba nuqqas mill-Ministeru tal-Ambjent qed jispiċċaw baħtu n-nies hemm bżonn li ngħixu f'soċjetà li jimpurtaha min-nies. L-iskop huwa tajjeb u qed nieħ l-iskop huwa tajjeb, però qatt ma kien hemm fl-istorja tal-Parlament l-aħħar 20 sena avviż legali li joħroġ b'tant traskuraġni li jħalli barra nofs il-Kunsill Lokali li suppost qiegħed jitkellem dwarhom fil-ġbir tal-iskart jew ir-rimi tal-iskart. U ħajkonna mill-ewwel ta' Novembru, jekk dan l-avviż legali ma jkunx annullat u jkun hemm konsultazzjoni suriet in-nies mar-residenti u mal-Kunsilli Lokali u mal-stakeholders kollha, mill-ewwel ta' Novembru ħajkonna babi l-onja ta' konfużjoni kbira. Robert Kutajer, kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali stqar li l-Kunsilli Lokali qed ikunu trattati ħażin mill-Gvern. Mill-aħħar ta' Ottubru se jkunu biss 10 il-Kunsilli Lokali li se jkunu qed jiġbru skart organiku fil-Borża l-Bajda. L-Amministrazzjoni Nazzjonalista Preġidenti bdiet taħdem fuq sistema ta' barcoding. Illum jekk xi ħadd joħroġ il-borża l-ħażina, ħadd ma jkun jaf eżattament minni u għalhekk jistgħu jeħlu multi persuni innoċenti. Responsabilità l-Oppożizzjoni Nazzjonalista derinna li kienna nagħmlu din il-mozzjoni li x'interessana verament l-interess tan-nies hemm barra. Meta jkollu gvern illi jagħmel avviż legali u jħalli barra il fuq minn 20 kunsill lokali illi ovvjament dan qed jgħid illi b'mod immedjat se jkun qed jiġbu l-iskart organiku mbagħad fl-iskeda annessa wkoll mal-istess avviż legali hemm ammont kbir ta' kunsill lokali neqsin, naħseb li din hija r-responsabilità minnaħa tal-gvern u aħna bħall-Oppożizzjoni għax responsabbli għamilna din il-mozzjoni biex il-gvern jiġi ftiegħu u jinduna l-iżbalja u jagħmel malarkemm jista' jkun kampanja ta' edukazzjoni u informazzjoni biex il-pubbliku jkun jista' jimxi ma' dan ir-regolamenti. Għal daqstant, fid-dawl ta' dawn ir-raġunijiet kollha, l-Oppożizzjoni qed titlob biex il-Kamra tirrisolvi li tħassar, tirrevoka u tannulla dan l-avviż legali. Trid ukoll torna lill-Ministru għall-Ambjent biex jibda l-proċess konkret ta' konsultazzjoni ma' kunsilli lokali u entitajiet involuti fuq kampanja effettiva ta' edukazzjoni u informazzjoni qabel ma jerġa' jippubblika mill-ġdid ir-regolamenti dwar dan is-suġġett. Mela hemmhekk qegħdin tifhmu u dan hu l-messaġġ li kontinwament bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u bħala Partit Nazzjonalista twassu lilkom nies li dak li hu tajjeb aħna m'għandniex problema li ngħidulu li hu tajjeb għax fid-dinja m'hemm xejn li hu kollox iswed jew kollox abjad. Imma l-affarijiet iridu jsiru sew u l-affarijiet jsiru bil-aqal għall-ġid tal-poplu Malti u Għawġi. Bħalma anka f'dawn l-aħħar sigħat tkellimna dwar it-teachers, dwar l-edukazzjoni. Rajna li l-gvern li tant kien f'paniku, tant ma kellux pjan sew li kellu saħansitra jirtira abbozzi ta' liġijiet fil-Parlament. Liġijiet li kien ippreżenta għamil l-ewwel qari tagħhom u li fil-ġranet liġijiet konna ħan niddiskutuhom ukoll fil-Parlament, kellu saħansitra jirtirhom. Issa, legalment f'diskors parlamentari inti ma tistax tirtira liġi. Ġifieri anki hemmhekk il-gvern żbalja u qed ngħidha wkoll hawn l-ewwel darba f'dan il-programm. Il-gvern ma jistax inek jaqbad u jirtira liġi, jista' jħallija fuq l-aġenda, jista' ma jtellaħħiex għad-diskussjoni, jista' jagħmel emendi għalija, imma tant kien f'panik, tant riet li t-teachers jirtiraw huma l-istrajk tagħhom li qalhom ħan irtira l-liġijiet li għandi relatati
mal-edukazzjoni, mal-warrants. Wallu ris-sanki hawnhekk qegħdin naraw li l-gvern irid jiddeċidi hu il-min jagħti il-warrant. U allura għalli ma jafu li l-gvern irid ineħħilhom il-warrant u permezz ta' bordijiet mimlijin b'nies li l-gvern jiddeċidi hu min huma magħmulin maħturin mill-gvern stess ara jiddeċidi jekk dak jew ieħor dak it-teacher jew ieħor ikollux il-warrant jew le. Ara f'sewa sitwazzjoni qegħdin u meta wieħed jaħseb x'ġara fil-mepa. Jekk wieħed jaħseb ġara fil-Planning Authority, meta wieħed jaħseb kif kellna persuna li biex tivvota inġibet sansi ta' misqallija private jet li sewa 8,750 euro da' spensjoni ta' sena ta' xi ħadd minnkom. Allura mbagħad tibda tifhem mhux veru li kemm affarijiet ma jsirux kombinazzjoni u allura importanti u kien tajjeb li l-Union tal-Alliema l-MUT kien hemm b'saħħitha. Għalkemm kien hemm min kien arroganti magħha, għalkemm kien hemm min kien diffiċli magħha. Però wkoll din il-ġimgħa bdiet suppost kont iċċelebraw ukoll anke liż-żgħażagħ tagħna li bdew l-università, l-Freshers Week, u l-kap tal-Partit Nazzjonalista mar u żar l-istudenti. Ejjew insegwu ftit il-Adrian Delija mal-istudenti fi Freshers Week. Ġej hawn biex inżur liż-żgħażagħ li jridu jippjanaw lill-Malta tal-futur. U ta' sodisfazzjonarija li kelli ċans naqsam magħhom l-idejat biex ikollna pajjiż aħjar. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta dar l-istenz imtella mill-laqdiet tal-istudenti fil-Freshers Week fuq il-kampus tal-Università. Akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Pooley u mill-kandidat għall-Elezzjoni Ġenerali u Edukatur Justin Schembri, Adrian Delija ħa l-opportunità jitkellem mal-mijiet ta' studenti preżenti u sema aktar dwar il-ħidma ta' diversi organizzazzjonijiet. Mal-istudenti preżenti u tkellem ukoll dwar l-importanza li l-qasam edukattiv dejjem irċieva minn gvern nazzjonalista wara lieħor. Fil-waqt li sema aktar minn għandhom kif huma se jkunu qed jużaw dak li kisbu mis-sistema edukattiva b'risq pajjiżna. Vera waħda mid-drabi fejn qed nieħu pjaċir sempliċement mhux nitkellem wisq, kważi ma tkellim xejn dalgħodu ma nisma' u nisma' u nisma'. Dawn huma studenti li tiġa jafu li qed jippjanaw il-Malta tal-futur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li meta kien qed jitkellem mal-istudenti innota s-sodisfazzjon min-naħa tagħhom li hu kien magħhom fil-post fejn tant se jkunu qed jiddedikaw sigħat biex jiżviluppaw il-ġejjieni tagħhom. Nitkellem mal-istudenti nara dak li huma l-aspirazzjoni tagħhom x'iridu jagħmlu, x'ma jridux jagħmlu, d-diffikultajiet imma l-iktar ħaġa importanti s-sensazzjoni li tkun ħdejhom tkun magħhom, titkellem magħhom, taqsam magħhom idejat. Adrian Delija tenna l-impenn tiegħu li jerġa' jiltaqa' mal-istudenti anke b'mod informali biex ikollu ċans jiltaqa' ma' min ma rnexxilux jiltaqa' miegħu f'din l-attività jew anke ma' dawk li forsi ma setgħux ikellmuh fil-preżenza tal-midja. Il-Partit Nazzjonalista miex isew ma' żgħażagħ, infatti nista' anke nurikom hawnhekk quddiemi insawru l-mexxejja ta' għada. Dan huwa proprju żgħażagħ Future Leaders li l-Partit Nazzjonalista qiegħed ilaqa, qiegħed jorganizza, qiegħed ikollu biex fil-futur huma jkunu diġà żgħażagħ tagħna lesti biex ikunu jistgħu wkoll anke jidħlu fil-politika tagħna. U l-politika tagħna mhux biss hija lokali, imma hija anke politika Ewropea u kif tafu, għal 25 ta' Mejju tas-sena d-dieħla, il-Partit Nazzjonalista se jkun wieħed minn dawk il-partiti li ħajkkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Però l-Parlament Ewropew ukoll rilevanti anke għalina, anke għall-poplu Malti u Għawċi. U allura wieħed irid jara wkoll kif il-ġimgħa li għaddiet fil-Parlament Ewropew kien hemm vot importanti li jipproteġi pereżempju l-itfal meta jkunu qed jaraw it-television u l-films fuq l-internet, kif ukoll min jipproduċi l-films u affarijiet audiovisivi. Sa naraw il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Francis Hamid Demek li segwa mill-qrib is-suġġetti dawn is-suġġetti u tkellem magħna dwar dan u allura tlabtu wkoll biex minn Brussels jibatilna dak li huwa jħoss li huma relevanti dan il-vot dawn is-suġġetti mal-poplu Malti Għawċi. Naraw.
fil-Parlament Ewropew matul din il-ġimgħa ħadna vot importanti ħafna, vot li jorbot dwar anki l-influenza ta' televiżjoni f'ħajjitna u anki ta' dawk li ngħidulhom online services. Għaliex importanti ħafna, għaliex ridna permessa dan il-vot li inħarsu aktar lill-minuri, il-kontenut li huma jaraw fuq it-televiżjoni. Inħarsuhom anki minn reklami ta' prodotti li jagħmlulhom ħsara għas-saħħa tagħhom. F'Malta nitkellmu ħafna dwar il-problema tal-obeżità. Allora m'għandniex bżonn reklami ta' prodotti tal-ikel jew ta' xorb li flok jagħmlu ġid fil-ħajja tagħna jagħmlulna ħafna iktar ħsara. Irridu nħarsu lin-nies żgħar fl-età, lit-tfal tagħna li żgħażagħ anki minn dan l-element. Il-vot li ħadna jorbot ukoll biex noqogħdu attenti li ma jkunx hemm it-tixrid tal-mibeda fuq il-midja. Dak li jista' iwassal ukoll għall-inċitament, inċitament anki għall-vjolenza. Aħna rridu soċjetà li tkun ħafna iktar biex ngħidlek feliċi magħha nfisha u allura dan huwa vot importanti, importanti ħafna f'dak ir-rigward. Huwa vot ukoll li ħares lill-artisti, lill-kreaturi, lill-produtturi Ewropej, inkluż dawk Maltin, għaliex qed ngħidu li għandu jkun hemm almenu 30% tal-kontenut li naraw fuq it-televiżjoni tagħna u anki fuq l-online services ta' oriġini Ewropea. Dan huwa mela regola, din hija regola li minna jistgħu jgawdu wkoll produtturi, kreaturi Maltin anki fis-servizzi tal-televiżjoni ġewwa pajjiżna għaliex inkunu qed naraw produzzjonijiet iktar tagħna stess, tal-poplu Malti, tal-kreaturi tagħna, tal-produtturi tagħna. Fl-aħħar nett il-vot ifisser li inħarsu daqsxejn lil min isegwi t-televiżjoni anki minn eċċessi żejda ta' reklami li jinterrompunna l-programmi, jinterrompu l-aħbarijiet, li jinterrompu serje televiżivi li aħna nkunu qed ingawdu. Naturalment ir-reklami huma importanti imma jeħtieġ li nregolawhom iżjed u li nħarsu wkoll l-interessi ta' min ikun qiegħed iħares u jsegwi it-televiżjoni li tant għandu influenza kbira fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Da' kollu jorbot mal-ħidma fil-Parlament Ewropew li hi marbuta mbagħad mal-ħajja tagħna ta' kuljum. Grazzi hemmhekk lil Francis Zammidimek, il-ġimgħa li għaddiet kellna magħna wkoll lil Peter Raġux li miegħu kont ukoll Brussels nitkellem anke mal-Partit Popolari Ewropew fil-ġranet u li ġejjin fil-programmi oħrajn ikollna wkoll lil David Casa, lil Roberta Mezzola, lil Michael Briguglio, lil Frank Psajla u anke Dione Borċ li huma s-seba kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għas-sena dieħla f'Mejju li ġej. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll anki dwar numru ta' suġġetti meta kien anka fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista ġewwa raħ ġietu propju. Nista' naraw hawnhekk kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-mod kif il-Gvern ħataf li l-istituzzjonijiet kollha u qed jiddeċidi kollox l-istess tnejn min-nies. Qegħdin naraw ukoll anki hawnhekk kif l-Avukat Ġenerali qed jaġevola biss lill-Gvern għax maħtuf mill-Gvern. Kif l-għala orti f'Malta tgħid il-Gvern qed iwaqqas hemm Malta meta ħalla r-raġel ta' Ministru tal-Gvern jinvestiga l-qtil ta' Defni Karwana Galizja. U tantu tant suġġetti oħrajn li l-kap tal-Partit Nazzjonista tkellem dwarhom f'raħa ġdid. Però nxintem dan il-programm biex inħalli lilkom ukoll taħsbu x'qed jiġri fil-Partit Laburista. Naħseb ħafna drabi ħafna nies jitkellmu dwar il-Partit Nazzjonalista u tajjeb u tajjeb li jagħmlu hekk, però għaddejn ħafna manuvri fil-Partit Laburista. Araw dan is-servizz. Mbagħad fil-kwitt ta' darkom tkunu tistgħu tiddeċiedu. Jien minn ħati għaj neqafaw insalmilkom, nirringrazzjakom bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista inħeġġiġkom biex tkomplu seguna u tkomplu titkellmu magħna. Grazzi. X'qed jiġri fil-kuruturi tal-poter? X'qed jiġri fil-kmamar f'Kastilja? Bħalissa għaddejn manuvri qawwija biex is-siġġu tal-poter li fuq ilu jpoġġi Joseph Muscat sa mill-2013 jibqa' f'idejn l-istess nies li kienu ilhom iħejju ruhom sa minn meta poġġew lil Joseph Muscat mexxej tal-Partit Laburista fl-2008. Sorsi informati għajdu li l-pjan minn dejjem kien li Muscat jagħmel 10 snin u jitlaq bil-kwiet. Sorsi informati għajdu li f'għaxar snin dawk li poġġew lil Muscat mexxej u Prim Ministru kienu deċiżi li daħlu d-dembhom fl-akbar proġetti bi flus il-poplu. Iżda biex jagħmlu dan ma setgħux jiddependu biss fuq il-flus mit-taxxi. Biex jagħmlu dan ma setgħux iserħu fuq l-1000 miljun li ġab mill-Unjoni Ewropea il-Prim Ministru Lorenz Gonzi.
għax dawk huma flus li jtrid tagħti rendikont lill-Ewropa kif infaqthom. L-ewwel pass kien li joħolqu skema ta' beħ ta' ċittadinanza lill-barranin minn barra l-Unjoni Ewropea li ridu iżjed minn passaport wieħed. Bekk il-miljuni ma jkunux accountable għajr Alta Kastilja. It-tieni pass kienet il-Power Station il-ġdida u l-kuntratt għax-xiri tal-gass mill-Azerbajġan. Kollox mistur, xejn trasparenti. Il-passi l-oħra li segwew kienu fuq l-istess modell. Il-beħ tal-isptarijiet lill-kumpanija Fantasma b'telf ta' 50 miljun euro li josfru u ħadd marhom iżjed. Baqa' biss ħofra b'suit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-kuntratt tax-xiri tal-mediċini minn kumpanija waħda biss li jsir inġodda tagħha qatt ma kellhom il-fondi biex jakkwistaw kumpanija bħal dik. Kollox mistur, xejn trasparenti. L-ispar paljar tal-miljuni biex jinksew it-toroq. 700 miljun euro f'idejn il-Ministru Ian Borch waħdu. Taħt ukoll l-Awtorità tal-Ippjanar, iżda x-xogħol jinbeda fejn irid il-Ministru mingħajr permessi tal-Awtorità li taqa' taħtu stess. Il-proġett tal-inċeneratur li se jiswa l-miljuni u li biex ikun viabli se jkollu joħraq iżjed milli hemm bżonn. Konsegwenza ta' hekk, il-Gvern se jkollu jaħraq il-plastik u jarmi tħaħen tossiċi fl-arja. Imma x'qed jiġri fil-kuruturi tal-poter? Kulħadd jara se jaħtaf, qisu għada mhux se jisbaħ. Klikek jiffurmaw biex jibqgħu jakkwistaw. Manuvri fl-Awtorità tat-Trasport, manuvri fl-Awtorità tal-Ippjanar, manuvri fil-Lands, manuvri fil-PBS, manuvri biex iżommu s-siġġu tal-poter. U issa f'idejn min se jmur. Malli jitlaq Joseph Muscat. Muscat edha sew lil dawk li poġġew Prim Ministru. Feta ħidu għall-iżvilupp bla rażan, ċeda l-ODZ u ħassal l-ambjent bħal magħmel mal-Università Amerikana tal-Ġordan. Ħalla ċ-ċivil jintela u jiżbroffa bin-nies tal-qalba. Immissa beda l-inkwiet, issa bdew jieklu lil xulxin. Min ħataf irid iżjed min iffanga ma xabax. U malli jitlaq Muscat iridu jkomplu jaħtfu u jiffangaw. Għalhekk fil-kurturi ta' Kastilja għaddejja gwerra birda bejn dawk li jridu s-siġġu tal-poter. Sorsi informati għajdu li ta' Kastilja ma jridux li l-Viċi Prim Ministru Chris Fern jibqa' jissaħħaħ. Iridu joħdulu d-dekasteru tas-saħħa u jġibuh irrelevanti. Sadattant idur fil-kurturi ta' Kastilja hemm ukoll it-tifel tal-ex-President George Abela biex jibqa' jaqlaq ħatajjeb mill-awtoritajiet tal-Gvern fejn ilu joffri s-servizzi sa minn żmien gvernijiet nazzjonalisti. Robert Abela ma ħax ministeru, iżda sar konsulent tal-Prim Ministru. Bekk jidħol fil-laqat tal-Kabinett, jiġġerra fil-kurturi ta' Kastilja u jistenna sakemm jasal il-moment biex jieħu dak li mar nexxilux jieħu missieru George, is-siġġu tal-poter. Il-bot minn Kastilja, iżda dejjem preżenti fuq Skype fl-ewwel uffiċini qrib il-prim, l-Ewroparlamentari Mirjam Dalli. Komda b'1000 euro paga waqt li ta' Kastilja jagħmlula kollox biex tkuni li titla' bis-saħħa fl-elezzjoni ta' Mejju. Mhux biex terġa' tmur Ewroparlamentari, iżda biex tagħmel affarijiet akbar, biex tieħu s-siġġu ta' Joseph Muscat u ta' Kastilja jkomplu għaddejjin kif inhuma bħalissa waqt li int imwaħħal fit-traffik. Wlidek uħumu fil-ħamsa biex imorru l-iskola li tiftaħ fit-8. Il-kirjiet tal-għajn imma l-paga tibqa' staġnata. Il-ħajja tola kuljum bastajtuk 40 euro ta' darba. Ħalli talaq ħalqek. U sadattant il-Ministru Ian Borch ipoġġi fuq 700 miljun mill-flus tiegħek, flus tal-poplu. Iqassamhom kif irid u ma' min irid. U jekk xi ħadd jiddeffes itajjallu rasu bħal ma għamel lil James Piscopo li dejjem kien qrib ta' Muscat. Ekspiċċaw jieklu lil xulxin. U sadattant il-kuntratturi jafu li ta' Ian Borch ma jarawx għajn-majn ma ta' Keach Cambry u ta' Konrad iridu lil Mirjam iżda ma jagħmlux lil Fern. Ta' Fern ma jafdawx lil Roberta Bela għax daqqa ma' Muscat u daqqa ma' Ian Borch u daqqa jfakkar li missieru kellu raġun meta kien iwissi fuq Muscat. Gwerra birda, taħwit fil-kuruturi, manuvri minn wara dar id-delegati Laburisti.